Jum b'taħdidiet importanti għall-Prim Ministru Joseph Muscat fi Brussel fejn kellu laqgħat mal-ogħla awtoritajiet tal-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru ltaqa' mal-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk u mal-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean Claude Juncker. Fiż-żewġ okkażjonijiet kienet diskussa l-governanza taż-żona euro u x'għandhom ikunu r-regoli għall-ġejjieni ta' din iż-żona. Hawn il-Prim Ministru Malti saħaq fuq il-bżonn li kwistjonijiet ta' tassazzjoni jibqgħu kompetenza tal-pajjiżi membri. Għamilna ċara il-mod ta' kif żona euro rridu narawha tiżviluppa, ma rridu narawha tiżviluppa fil-rispett ta' trattati, fil-rispett ta' punti ewlenin fosthom li t-taxxi tal-pajjiż jiġu deċiżi mill-gvern ta' kull pajjiż li huwa parti mit-trattat. Fuq l-aġenda mal-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean Claude Juncker kien hemm ukoll ir-riżultati ekonomiċi li qed jikseb pajjiżna. Fost oħrajn kien innotat kif mod konsistenti Malta qiegħda tnaqqas id-deficit u qed ikun hemm żieda fil-prodott domestiku gross. Diskussjonijiet li saru fid-dawl li pajjiżna qed iħares li joħroġ mill-proċedura ta' deficit eċċessiv. Ma' Tusk u Juncker kienu diskussa wkoll is-sitwazzjonijiet fir-Reġjun Ewropew. B'Joseph Muscat jitkellem dwar il-bżonn li l-Unjoni Ewropea tieħu rwol aktar attiv dwar dak li għaddej fil-Libja. Fejn qedna u tkellimna dwar il-bżonn li nħarsu lejn il-Lvant imma wkoll nħarsu lejn naħat isfel. Nħarsu b'mod partikolari lejn il-Libja fejn is-sitwazzjoni hemmhekk fil-waqt li nawguraw li dak li qed jiġri f'Ġinevra jwassal għal ċertu riżultati ma l-Unjoni Ewropea ma tistax tinjora. Il-Libja u trid titħares liha bħala sitwazzjoni tagħtija importanza strateġika minħabba l-effett li l-Libja jista' jkollha fuq l-Unjoni. Rigward l-aħħar żviluppi fil-Greċja, l-Prim Ministru qal li jemmen li għandu jkun hemm flessibilità, iżda dan f'qafas li ma jkunx milqut il-ħaddiem li jħallas it-taxxa. Fil-fatt Malta żammet il-pożizzjoni tagħha li l-Greċja għandha tħallas id-dejn li għandha ma' pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Fi Brussel il-Prim Ministru ltaqa' wkoll mal-Kummissarju Ewropew għall-Agrikoltura u s-Sajd Vella. Il-temi diskussa f'din il-laqa kienu l-insib u l-kaċċa fir-rebbija, l-ekonomija blu u l-iżvilupp sostenibbli.